Lanti musicals. Kull narta ħamis, fit minjon nofs, dejjem fuq wa. Kummenti sensittivi u bla ebda bażi. Dan għallu l-ministru responsabli mill sport Clifton Grima b'reazzjoni għal dak li għallega deputat David Aġus f'seduta parlamentari narit fl ewwel diskors tijaw pala l-kellim ewlini tal-oppozizjoni għall sport Ma għan il-ministru Grima kundanna l-spekulazzjonijiet li għamela Aġus dwar kif ir rebbiet tal kampjonat tal-futbol malti tal-premier għal din sena diġa maruf waqt li implika kif il-lobit ikunu mishtrijin. Grima tenna li dawn il-kummenti li Aġus ma tal Vi hum, ma jamlu xejn hlif s-sara u għalli jek xaħat ikun min ikun ikun jaff xieġir mux jira għandu jerfa d-mirtijaw u jirrapporta. Man istaxi kun il-li eh, l istituzjoni tal-parlament eh, eh, ta' pajizna naħdu ta' kittib ta' kommenti, kommenti li juman sensittivi, kommenti eh, li fl-opinjoni ti għaj mandom lebda bazi jek wijħet jara xaġa għazina għandu jerfa responsabilta u jmur jir li jimma dajaq li jammilta fil passatu u kikun konnaf mur anka il il-ġurnata, pero li ktar ħaġa importanti hija li nkunu onesti ma nanfusna u mux nipropa nkunu populisti. Li għatikun populist dhalikas għamel xafna xsara. Sadan so it grima spiega li dan il-gvern ilu jimxi jitfit ma l-entitajiet sportivi f'pajizna għal diversi snin u ma jrit xejn li xekkel dan, specialment f'ċirkostanzi bħal dawn fejn persuni dew bil-populizmu għal raġunijiet partidġani. Sport li bħala pajis id-dennaħt mod-dennaħtu li tal-biberija bħala għven li diversi stakeholders, inklusan l oppozizjoni għal fejli sabiex nas li l-autoritajiet konċernati ġew pajis naj lodda kolla sabiex mux bis jitejbu l-infrastruttura sportiva imma jassiguraw li l-istess sport ġo pajis naj nadif il-bot min kun influenza estranja illi għamil referenza lija l-onorevoli kollega.